Go. Tell them I'll be there. Master, he's coming! Master is coming! Lazzru kien għadu kif miet. Lil Marta oħtu Ġesu qalilha jien hu l-qawmien u l-ħajja. Kull min jemmen fija wkoll jekk imut jgħix. Dak huwa l-leħen tal-kurrent divin fid-dinja illi l-insara jsejħulu Kristu. Huwa l-leħen ta' wieħed illi fil-ktieb tal-Apokalissi jiddikjara Ara, sanġeddet kollox. Jiena l-Alfa u l-Omega, il-bidu u t-tmiem. Lil minu bilaċ jiena nisqieħ b'xejn mill-lajn tal-ħajja. F'din id-dinja ta' ferħ u niket ta' ħajjiet osra tal-bnedmin u ta' bosta forom ta' żbuħija illi ma jdumux fis-seħħ, x'jiġri meta b'umiltà kbira nozzu, nodos f'dan il-kbir kurrent divin illi d-dinja hija imxarba qasra bih. Naraw kif jara Henri Nouwen. Henri Nouwen kien qassis Olandiż irrispettat u professur tat-teoloġija pastorali. Jgħid il-ferħ tagħha jista' jkun tagħna waqt il-ħajja tagħna ta' kuljum. Huwa l-ferħ ta' wieħed illi daru tkun id-dar fejn jammar Alla, li l-imħabba tiegħu għandha qawwa illi tirbaħ il-mewt. Alla illi jagħtina s-seta li nkunu fid-dinja waqt li diġà huwa tagħna ir-renju tal-ferħ.